of the Year ingħata lil dawk li qed jiġġieldu l-marda errieda tal-Ebola, filwaqt li l-Person of the Year ta' Euronews ingħata lil dawk li ħadmu biex il-probe Rosetta il-landja fuq kometa fl-ispazju. U skont il-ġurnalisti Maltin, min huma dawk il-persuni li spikkaw fix-xena internazzjonali. Janice Bartolo, ġurnalista ta' One News, tajt li dawk li ħaqhom l-akbar rikonoxximent huma il-ġurnalisti li nqatlu mill-Istat Iżlamiku. Jolqtuni ħafna illa lix kieku ma kienx għal daw il-persuni, kieku l-informazzjoni ma kienx tasal għandna. L-editur tal-Orizzont Sandro Manjon jemmen li kien il-mexxej tal-Istat Iżlamiku Abu Bakr al-Baghdadi. Tal-din l-immaġni ta' filosofu gwerrier li ġibdet għal-waraja tant eluf ta' ġihadisti, inkluż minn fostna, mill-Punent, biex imorru jiġġieldu fil-Vant Nofsani kontra anke l-interessi tal-Punent. Id-direttur tal-kontenut tal-Malta Independent Pierre Portelli għażel lil Papa Franġisku. Mhux biss qed jieħu ħsieb internament il-Knisja tiegħu kif nara jien, però qed jippożizzjona ruħu bil-lest ħalli jekk ikun hemm konflitti kbar fid-dinja ikun vuċi b'saħħitha illi jista' jibgħat messaġġ ta' paċi. U lokalment, skont Janice Bartolo, dawn huma l-ħaddiema fid-Dipartiment tal-Mart Infettiv. Ħafna ġabi nħarsu lejn dawn it-tobba volontira barra minn Malta, però hemm dawk lokalment ukoll li qed iwettqu ħidma li tipperikola ħajjithom però tissalvagwardja tagħna. Alessandro Manjon, l-Arċisqof Emeritu Pawlu Cremona, għamel xi ħaġa li ħadd ieħor naqas milli jagħmel. Jiena nemmen li waħda mill-kwalitajiet il-kbar li jista' jkollu mexxej hija illi jaraf meta jasal il-mument biex iwarrab. Sfortunatament ħafna mexxejja li jagħmlu ħafna ġid matul ħajjithom ma rfux iwarbu meta kellhom iwarbu, dak wassalhom biex jagħmlu ċertu żbalji. Għal Pier Portelli, l-aktar li spikka kien Martin Galja, il-Malti illi nħataf il-Libja. Meta tara kif bniedem illi ma kellu pratikament l-ebda taħriġ għal sitwazzjoni bħal dik, minn xi xadda u kif irnexxielu joħroġ minnha u fl-istess ħin żamm mad-diplomazija